Il-kumpanija Fortina ikkonfermati li temmet ir-relazzjoni tagħha mal-kumpanija Torka Taka Construction wara li sfumat fix-xejn laqgħa twila ta' 11-il siegħa dan brabta mal-proġett li għaddej f'Tinje fis-sit tal-Fortina. Ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni ilhom weqfin għal dawn l-aħħar 3 ġimgħat wara li ħaddiema torok marru fuq strajk għaliex il-kumpanija Torka naqset milli tħallasom. Fortina fi stqarrija qalu illi kienu taw lil Taka Construction ultimatum sal-lum sabiex din is-sitwazzjoni tiġi solvuta, iżda dawn id-diskussjonijiet fallew. Net News huwa informat li s-sibt li ġej dawn il-ħaddiema torok se jintbagħtu lura d-dar. Fortina qed iżżomm lil Taka responsabbli għad-danni li rriżultaw mid-dewmien fil-proġett u se tkun qed tieħu l-azzjonijiet kollha d-dispożizzjoni tagħha biex tissalvagwardja l-interessi tagħha. Kuntrattur ġdid se jieħu f'idejh ix-xogħlijiet fuq il-Fortina fil-jiem illi ġejjin. Taka hija l-istess kumpanija Torka li qed taħdem fuq numru ta' proġetti tal-Gvern fosthom f'San Vincenz de Paul.